Il-pjan tal-Gvern għas-settur tas-saħħa qed jagħti tagħmid ġodda lil professjonisti, partikolarment fis-settur tar-riabilitazzjoni u l-fiżjoterapija. Fil-programm Section 41 mill-Orthopedic Ward 1, il-konsulent tar-riabilitazzjoni medika u kap ta' Caring Grek Stephen Zammit tkellem hekk fuq l-istat li fiha tħalla l-Isptar San Luqa. Jekk ngħidlek huwa second class, naħseb inkun qed inkun ġeneruż. Huwa sptar ta' tile-dinja għaw biċċa mill-Isptar San Luqa li baqa' Kissir tifrik, ma nafx. Tile-dinja, pazjenti jingħataw kura ġo xulxin, ma l-ebda dinjità, inna l dawn l-aħħar 15-il sena nitolbu biex tiġi żviluppata dan il-qasam ta' riabilitazzjoni. Ingħaqad miegħu il-fiżjoterapista ta' esperjenza Charles Buġejja li stqar li filwaqt li l-attenzjoni kienet fuq Mater Dei huma ħassewhom trattati bħala tat-tieni klassi. Jiġu l-pazjenti minn Mater Dei narawhom hawnhekk kull ħaġa li jgħidulna kif ħallewkom hawn lilkom. Inta kif taħdmu ġi dal-ambjent? U inti tħossa tgħid allura jiena nħossni inferjuri għall-oħrajn. Però innota li fl-aħħar bil-pjan tal-Gvern fis-settur tas-saħħa, it-talbiet tagħhom ma waqgħux fuq widnejn torox. Domna nixbdu l-attenzjoni tal-awtorità bejn 10 to 15 years ngħidulhom, jgħidulna dal-waqt ħajkollna rehabilitation hospital, però nagħmlu ftit xhur u jaqa' kollox. U tiżlaħseb l-istaff filli jitla' u jkun motivat filli f'daqqa waħda jgħidulna m'hemm xejn. U ma kienx xal xejn, għax darba wara l-isforzijiet li għamilna u kien hemm ħafna nies involuti, wasalna biex ikollna sptar ta' rehabilitation. Kemm Buġejja kif ukoll Zammit sostnew li l-ispazju u l-faċilitajiet tul is-snin ma kinux biżżejjed biex il-pazjenti riferuti jingħataw it-trattament xieraq u fil-ħin. Però sostnew li issa verament ninsabu pass eqreb lil ħolma tagħhom li jsir żvilupp sostanzjali biex l-istrutturi u l-prattiċi ta' riabilitazzjoni jittejbu għal livelli mixtieqa iseħħ.